Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ George, Marija u Lina Galja. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqa mal-Mulej Ġesu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tieba t-talb tal-poplu tiegħek u għatina il-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien meta David raġa' lura wara li kien qatel il-Filisti, ħarġu n-nisa mill-bliet kollha ta' Iżrael bit-tnabar u bl-arpi. Jgħidu bil-ferħ, jannu u jisfnu madwar is-Sultan Sawl, jaqbżu u jwieġbu l-xulxin. L-eluf tiegħu qatel Sawl u David l-għaxriet tal-eluf tiegħu. Dan der ikraħ f'għajnejn Sawl u saħan bisħieħ u qal: lil David taw 10 l-eluf u li tawni l-eluf, ma jonqoshomx jagħtu ħlief is-saltna. U minn dakinhar il-qudiem beda jaraħ ikraħ lil David. U Sawl qal lil Jonathan ibnu u l-qaddejja tiegħu biex joqtlu lil David. Imma Jonathan bin Sawl kellu qalbu marbuta ma' David. Jonathan għarraf lil David u qallu: Sawl missieri hija tifittex li joqtlok. Issa mela qis li tasses minn għada filgħodu u sib xi moħba u żomm ruħek moħbi. Jien imbagħad noħroġ u noqgħod ħdejn missieri fir-raba fejn tkun int. Jien inkellem lil missieri fuqek u jekk nara xi ħaġa narfek. U Jonathan tkellem tajjeb ma' Sawl missieru fuq David. M'għandux għalfejn is-sultan jagħmel dan lil qaddej tiegħu David, għax ma għamillek ebda tort, anzi għamillek ħafna ġid. U lab ħajtu fideħ u qatel il-Filisti u l-mulej ta' rebħa kbira lill-Iżrael kollu. Int rajt dan kollu u fraħt. Għaliex trid tkun ħati ta' demm innoċenti u toqtol lil David għal xejn b'xejn? Sawl sama minn kliem Jonathan u ħalef u qal: daqskemm ħaj il-mulej ma jmutx żgur. Jonathan sejjaħ lil David u għarfu b'dan kollu. Imbagħad resqu quddiem Sawl u baqa' miegħu bħal qabel. Il-kelma tal-mulej. Falla nafda m'għandix għax nibża. Falla nafda m'għandix għax nibża. Ħenna lija u Alla x'qegħdin ikasbruni, il-jum kollu jagħmlu għalija u jafsu fuqi. Il-jum kollu jkasbruni l-edewwa tiegħi għax ħafna huma dawk li joħduha miegħi. Falla nafda m'għandix għax nibża. Int għaddejt kull ċaqliqa tiegħi, iġma fi fliexkun id-dmuħ tiegħi, mhuwiex dan fil-ktieb tiegħek. Imbagħad jerġgħu lura l-edewwa tiegħi meta jiena insejjaħlek. Falla nafda m'għandix għax nibża. Dan jien naf li Alla hu miegħi, bil-għajnuna ta' Alla mfaħħar kelmtu, bil-għajnuna tal-mulej mfaħħar kelmtu. Falla nafda m'għandix għax nibża. Falla nitma m'għandix għax nibża. X'jista' jagħmilli l-bniedem? U Alla, jien marbut bil-wedid tiegħek, għalhekk inrodlok sakrifiċċji ta' tifħir. Falla nafda m'għandix għax nibża. Alleluja, alleluja, alleluja.
Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu telaq flimkien mad-dixxiepli tiegħu għan-naħa tal-baħar u kotra kbira mill-Galilea marret warajh mill-Ludija, minn Ġerusalemm, mill-Ludimja, min-naħa l-oħra tal-Ġordan, mill-inħawi ta' Tir u Sidon. Kotra kbira ta' nies li semgħu b'kull ma kien għamel marru ħdejh. U qal lid-dixxiepli tiegħu biex jisombulu dajsa mħejja fil-qrib minħabba l-kotra biex ma tafax sfuqu, għax billi kien fejjaq ħafna nies dawk li kollha li kellhom xi mart kienu jrossu fuqu biex imissuh. U l-ispirti ħżiena kull darba li kienu jimlowh kienu jinxtaħtu fl-art qudiemu u jaqbdu jgħidu: Int liben ta' Alla. Iżda hu kien jordnalhom bisħieħ biex ma jurux min kien. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu jispiċċa li Ġesu kien jordna li xjaten biex ma jurux min kien. Fil-waqt li rajna kif il-folol kienu jiġru u jfittxu lil-mulej Ġesu. Għaliex il-mulej jrid li jinsiru nafuh aħna li ssir taf lil Kristu trid tiġi minnek, trid tkun għażla tal-qalb tiegħek u mhux għax qalulek l-oħrajn. Il-kelma tal-oħrajn hija importanti, imma biex timbuttak ħalli tibda timxi. Araw il-folla bdew jisemgħu b'dak li kien qed jagħmel Ġesu, imma mbagħad kulħadd beda jfittxu. U din jawis hija ftit eżies l-esperjenza tal-ħajja tagħna. Ħadd minna ma twilet jaf b'Ġesu. Grazzi għal ġenituri tagħna li jagħmduna, li kienu huma l-ewwel katekisti tagħna, li bdew jgħallmuna kif ir-rozza lejb, li bdew jgħallmuni kif nara żbuħija ta' madwari u nitgħallem ngħid grazzi lil Alla. Kienu l-katekisti tagħna bil-mod il-mod. Kienu l-ġenituri li forsi ħaduna l-ewwel darba l-Knisja u min jaf anke forsi żgħażagħ tan ġenituri li għadhom isostnu fuq uliedhom u inkwitati għax uliedhom m'għadhomx jersqu lejn Knisja. Taqtawx qalbkom eżies. Il-qari tal-lum jatina dan il-parir, il-mulej Ġesu jrid jiltaqa' miegħi u miegħek fil-qalb. Irid iwassalna biex aħna nagħmlu deċiżjoni vera. Immur il-Knisja mhux għax drajt immur, jew għax bagħtuni, jew għax qabduni, imma s'issa dik issir l-għażla fundamentali ta' ħajti. Għax jiena rrid niltaqa' mal-mulej. U propju ħsieb ieħor sabiħ hekk li laqatni fil-qari tal-lum fl-ewwel qari. Araw eżies kemm hu sabiħ id-dialogu fil-familja. Li kieku Sawl ma qadx jisma' l-parir ta' ibnu ta' Jonathan, kien jasal biex jagħmel vendetta fuq David u joqtlu.
Imma raw id-dialogu. U hawnhekk nixtieq inħeġġeġ hekk intom ġenituri, anke nanniet, sibu mod ta' kif titkellmu ma' uliedkom, ta' kif tisimgħuhom. Anke huma it-tfal tagħna, iż-żgħażagħ tagħna għandhom pariri siewi għax jagħtuna. Anke lili bħala saċerdot. Xi drabi kelma ta' tifel ċkejken, ta' tikdawl, daqs li kieku ġej minn l-akbar għaref. Ta' persuna anzjana, ejjew nitalmu napprezzaw u nisemgħu aktar lil xulxejn. Tafu għaliex? Għax dawk huma l-persuni li l-mulej qed jibgħatilna f'ismu biex aħna inkomplu niltaqgħu miegħu. Biex aħna inkomplu nfittxuh. Biex jiena u int inkompli niftaħ qalbi għalih, inkompli nisimgħu. Fil-kelmiet tas-salm dal-għodu il-kol kemm aħna rrispondejna dik il-frażi hekk sabiħa. Falla nafda m'għandejx għax nibża. Ħadd tkun din it-talba tagħna matul din il-ġurnata. Falla nafda m'għandix għax naqta' qalbi, m'għandix għax nibża. U b'dan nissib f'moħħna għalhekk inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja sabiex hija tkompli tfejja u teħles lil bnedmin li qed ibatu permezz tal-opri tajba. Nitolbu għall-awtoritajiet ċivili kollha sabiex ifittxu mhux tant il-poter li jassar imma is-servizz li jgħin u jagħti ħajja ġdida lil-fqir u lil-batut. Nitolbu għalina il-koll sabiex infittxu dejjem il-preżenza tiegħek mulej u narfu nilqgħu il-pariri tajba li inti tatina permezz ta' ħutna. Nitolbu minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Nitolbuk mulej birek l-emigranti tagħna, il-familji kollha tagħna, għati l-għajnuna meħtieġa lil ħutna il-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu fik mulej i it-tama tagħna m'għandix għax nibża. Ixħed fuqna il-ħarsa ta' imħabba, wennisna, dawwalna u mexxina bil-qawwa tal-kelma tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
Atina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li nġeddu it-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ il-għemil tal-fidwa tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom nerfgħu qlubna il fuq niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ ħdej fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmiena għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek hemm xerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Għatina mulej l-Spirtu tal-imħabba tijek biex kif tmajtna l-kol minn ħobza wahda, ekku kol fit-tiba tijek tammilna qalb wahda bejnietna. Bi Kristu siedna. Tleta Marijiet nitolbu fl-imkien għalek nejdu slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej mijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tijek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.